L-ekonomija Maltija rkuprat pass aktar maġġel minn dak li kien anticipat wara l-pandemija, dan sostnietu l-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu, DBRS Morningstar, li żammet il-klassifikazzjoni ta' A għall-ekonomija Maltija. L-Aġenzija qalet ukoll li l-ekonomija Maltija mistennija tkompli tikber b'mod sod fis-snin li ġejjin, minkejja r-riski intensifikati u l-effett negattiv tal-konflitt fl-Ukrajna. Li l-kupru mistenni jkun aktar qawwi meta t-turiżmu lejn pajjiżna jkompli jirpilja b'mod aktar b'saħħtu. Fost il-fatturi li jagħmlu dan li rkupru possibbli, DBRS Morningstar semmiet l-għajnuna finanzjarja tal-gvern waqt il-pandemija u l-fiduċja tal-konsumaturi u l-investituri li għandhom fl-ekonomija. L-Aġenzija nnotat li fil-waqt li l-periklu għall-ekonomija minħabba l-gwerra fl-Ukrajna xorta waħda jirrappreżenta sfidi ġodda, Malta hija l-inqas vulnerabbli mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea rigward il-gwerra fl-Ukrajna. Apparti minn hekk pajjiżna ħal passi meħtieġa sabiex l-ekonomija tkun f'pożizzjoni aktar vantaġġjuża. Fost l-oħrajn l-Aġenzija Internazzjonali semmiet il-passi li ħadet Malta sabiex timplementa l-pjan ta' azzjoni tal-FATF. Innutat li pajjiżna implementa parti sostanzjali minn dan il-pjan ta' azzjoni u li l-impatt tal-lista l-griża traznu. Id-DBRS Morningstar spiegat li l-qagħda ekonomika b'saħħitha li kellha Malta qabel il-pandemija kienet essenzjali sabiex ikun hemm sostent tal-ekonomija. Fil-fatt mill-2013 sal-2019, il-prodott domestiku gross kiber b'medja ta' 7% kull sena. L-istess żmien kien ikkaratterizzat bżieda ta' nies jaħdmu. Rigward il-klassifikazzjoni ta' A lill-ekonomija Maltija, ġi spiegat li din ir-rata għolja hija possibbli minħabba bosta fatturi fosthom livell moderat u stabbli ta' dejn pubbliku u qagħda finanzjarja soda tal-familji Maltin. L-Aġenzija sostniet li fil-futur l-ekonomija Maltija se tibqa' b'saħħitha u nnutat li l-pjan fiskali tal-gvern huwa kredibbli, b'mod speċjali meta wieħed jikkunsidra s-suċċessi tal-gvern f'dan is-settur qabel il-pandemija. Intant il-Prim Ministru Robert Abela awgura din ir-rata għall-ekonomija fil-waqt li sostna li aktar riformi hum essenzjali sabiex tiġi ġenerata prosperità ġdida.